fl-impunt għanna nirrikorru għal-psikjatrija partikolarment għax għatilna speċi ta' punt fej kollok dan l-istress tossiku fej jaqbel tfittex lajnuna. Imma hemm per eżempju ġerarkija ta' xorta ta' lajnuna li għandek tfittex, għandek tibda bis-social worker, dak it-tip, hemm xi sellun. Ejna tkellmu fuq il-medicina, ġifieri inti jekk qed tħossok anzjuż jew depressed, naħseb the first line of contact kont l-età, jekk inti adult, probably huwa l-family doctor tiegħek. Okay. Issa mbagħad il-family doctor hemm ċans li ħajibgħatek jew għand psychologist jew għand psikjatra skont x'ikollok bżonn. Jekk inti tifel jew tifla qed tmur l-iskola, iċ-chances huma jew l-iskola jgħidulek jew il-ġenituri saqsu l-iskola u mbagħad jaqabduk jew mal-guidance teacher jew ma' school counselor jew eventwalment jirreferu kan psychologist u psikjatra. Ġi hemm ċertu xorta hemm katina, xorta ta' sekwenza biex wieħed jasal sal-psikjatra. Ovvijament hemm naqra ta' stigma marbuta spiex ta' mal-psikjatrija minħabba l-medicina, spiex anka ċajt li ngħidu kultant bejnietna, ma l-nsejtuħ il-permla dal-għodu. U anki il-fat li ngħidu miġnun, għadek miġnun inti jew qabdu hemm stigma wkoll. U anki stigma bej il-professjonisti, hemm professjonisti li jsibuha diffiċli biex jibgħatu kan psikjatra biex ma tieħux it-timbru, hemm it-timbru hemm l-isem ħażin. Forsi nistgħu nesploraw ftit. Esplora. Fucking like this guy. I like this guy. L-idea tal-miġnun. I'm guilty of it, ġifiri, żgur, ġifiri, spiex ta' jiproponi xaħġa, miġnun, najda. Fl-assessment tijak, dik hija xi ħaġa li għandna bżonn inneħħuha mill-lessiku tagħna. Ovvjament, inti iktar ma tuża ċertu klim. Li ħajwaqqaw ċajt il-persuna li bati bil-ġen. Għax li dik hija ġifieri inti l-psikożi ġej mill-kelma ġen, li inti tbagħti bil-ġen xi ħaġa ma teżistix u temmen li qed teżisti. Iktar ma twaqqax il-persuna ċajt, iktar qed naqqas l-istigma. Ftehmu, ta' bħal xi ħadd li aħna niċċajtaw bin-nies li huma ħoxnin pereżempju, iktar ma se tgħidlu kemm intoħxon u da, iktar se tweġġa' persuna, jew iktar se tweġġa' jew iktar se żid l-istigma tal-obeżity. Jiena personalment kelli esperjenza vera differenti meta kont żgħir, kelli ħarjera dismorfja minħabba id-daqs imbierek ta' mnieħri, però mbagħad meta bdejt noħroġ ma' sħabi spiex ta' qabel kien kulħadd tiptoeing on eggshells spiex ta' ħadd ma jsemmi mnerġa. Ma mbagħad iktar ma taf kif tiġi fuq l-adba tal-adolescenza kulħadd irid iddaħħaq irid isib spiex ta' fuq xi xħaj ta' ċajta, 9 times out of 10 kienet taqa' fuq imnieri, u fil-bidu għamilt forsi l-ewwel jumej li kienet tweġġani spiex niftakar bdejtna ma' grupp partikolari wara jumej bdejt insibha funny għax tant bdew ikunu kreattivi biha spiex ta' li jisu mbagħad ġiet innormalizzata, imma forsi imnieħer u mart mentali u fuq żewġ gradi differenti. Le, biex xi ħaġa, yes, le. Jekk biex xi ħaġa tkun normalizzata, inti taċċetta. U jiena taċċettajt l-imnieħek, le? At some point in life, I guess. Yes. Ġifieri inti taċċetta jekk ġifieri ħadd jgħid naf kemm tidher mdejja, kemm depressed. Jekk jiena tkun aċċettajt il-fatt li nkun depressed, probably biżmien m'iniex ħaddejjaqni l-ħaġa, għalkemm insibha diffiċli. Għadha maħna qatt ma ngħidu lill-miġnun, fil-verità, inti għajt miġnun xi ħadd li naf joħroġlok wrong way, pereżempju. Jiġifieri l-assessment x'inhu, meta joħroġ li xi ħadd wrong way għandek forsi xi insult aħjar minn miġnun li nista' nibda nuża. Insomma, ġili nidaw, naħseb, n-offendu, naħseb. Imma fuq l-istigma ġviri xi ħaġa li qed nagħmlu biex forsi neħħu naqra l-istigma minn Mount Carmel, ġviri naf jisimgħuna xi nies ikunu interessati u semmejna l-isport għandna tellieqa 5 u 10K, okay, li ħanibdew. Ħajja reklami da ħallas. Li Sorry batu l-invoice. Imma u jgħabat wara.
Għanna tellija li jtamluwa tapposta minn Mount Carmel biex inkistru l-istigma u ndaħlu sport ma' good mental health. Ġivri, għed n-organizzaw fl-axħar ta' Ottubru, ma nafx joħroġ tal-podcast. Sal-axħar ta' Ottubru joħroġ tal-podcast. Pero, le, issa nitkellmu namlu xaġa fuq il-page tiegħi fejn ħabru din il-ħaġa jekk taħseb li tgħin. Tajn. F'każ mbagħad nibatlek il-poster. Eżatt, xorta biħħieġ ħaġa rejtu. U niftakar biex nagħmel xi ħaġa ma' din, niftakar darba l-Brikkuni kienu għamlu kunċert għax hemmhekk hemm teatru, jiena u Madonna sajni ħafna drabi. X'kien jismu dak li kien jaħdem Rayfons. Kien għalla leġendarju Rayfons. Mela. Ma insomma, li semmu da, minn konna għedu ħatmur il-Frankuni, le, fil-fat. Dik mxiet ma l-isptaru ta' Monte Carmel minn Floriana. Għax qabel Mount Carmel, il-Mental Health Hospital kienet il-Furjana. Fej kienet il-Furjana? Għandix idea fej. British history. Għanisma ħafna dil. Kienet ximkien il-Furjana, un-bat marru Mount Carmel u għadhom jgħidu ħan batek il-Frankuni. Jemmek hemm l-stigma. Anki li sem hemm stigma.